issir xi bidla waqt l-ikla tal-mulej, x'taħsbu? Jinbidel xi ħaġa? Xi wħud pereżempju bħal Kattolċi jgħidulna żgur li jinbidel. Il-ħobbs u l-inbit jinbidlu fil-ġisem u d-demm tal-mulej Ġesu. Il-bidla sseħħet kif is-saċerdot jitlob it-talba tal-epiklesi ġifieri fejn is-saċerdot jitlob l-Alla l-missier biex jibgħat l-ispirtu tiegħu fuq il-ħobbs u l-inbit u bil-qawwa tiegħu jinbidlu u jsiru literalment il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Miraklu li jseħħ minnu fih. Però trid temmen għaliex ma tistax taraħ b'għajnejk, b'daw l-għajnej, huwa miraklu taraħ bl-għajnej tal-fidi. Stramba veru għaliex huwa miraklu uniku, huwa miraklu differenti minn kull miraklu ieħor insibu fil-Skrittura li kien jidher bl-għajnej. U li ma kellek bżonn fidi biex taraħ, anzi kien iservi biex jqanqal u jipproduċi il-fidi. Però apparti dan, aħna protestanti, aħna l-evanġeliċi, xi nwieġbu għall-mistoqsija issir xi bidla waqt l-ikla tal-mulej jew le. Le, ma ssir ebda bidla fil-ħobbs u fl-inbit, però suppost issir bidla waqt l-ikla tal-mulej fina. F'kull wieħed u waħda minna. Kull darba nirġu flimkien madwar il-mejda, niftakru fil-mulej Ġesu, nirriflettu, nikkontemplaw is-sagrifiċċju tiegħu, x'għamel għalina l-fidwa li kisbilna b'dembu, daw il-veritajiet kbar u importanti, imissa ssir bidla fina, tal-anqas ferberjas li huma dawn. Bidla fejn jidħol id-dnub. Irid jinbidel fina l-mod li nħarsu lejn id-dnub, darba wara oħra. Jeħtieġ narfu aktar in-natura tiegħu, il-kruha tiegħu, il-gravità tiegħu, il-konsegwenzi tiegħu, il-ħlas tiegħu. Tiżdidilna suppost il-mibeda tagħna lejh. Aktar u aktar ma rridu xejn konna naqsmu ma li ċkennu f'ħajjitna. U nevitaw fil-prattika aktar u aktar. Issir bidla wkoll fl-imħabba, suppost. L-imħabba tagħna, ġimgħa wara ġimgħa, suppost qiegħda tiżdied. Imħabbitna lejn Ġesu l-maħbub ta' ruħna, suppost dejjem titqanqlilna aktar. Jekk bdiet tibred xi ftit u jekk forsi qegħdin bil-mod il-mod infittxu xi maħbubin oħrajn, nindunaw u nerġgħu ndawru ħarsa tagħna fuq. Nwarbu kwalinkwa ħaġa, kwalinkwa oġġett ieħor li kienet jieħu post il-maħbub tagħna fi qlubna. Qed niffokaw ħarsitna fuq is-servizz tal-mulej, fuq il-qari, fuq kwalinkwa ħaġa oħra u qed ninsew lilu l-persuna tiegħu l-ikla u l-parteċipazzjoni tagħna suppost iddawr in-ħarsitna terġa'. Mingħajr ma nitraskuraw daw il-ħwejjeġ kollha imma il-persuna ta' Kristu jerġa' jieħu postu fejn jixraqlu fuq quddiem net. Issir bidla wkoll fil-fidi tagħna għaliex suppost qed tinbidel u tissaħħaħ. L-eruq tagħna kif smajna llum hemm x'għalfejn inkomplu nżidu nniżluhom aktar fil-fond. Il-fidi tagħna tissaħħaħ u nibdew nifqu aktar fuq il-blata soda tagħna, Ġesu. U allura meta jiġi l-gwaj tentazzjoni jonfoq ir-riħ ma niġġarfux għaliex il-fidi tagħna qed tikber, qed tiżviluppa, qed timmatura, qed tissoda fih. Fl-aħħar nett mhux l-inqas ukoll it-tama. Trid tkun qed issir bidla fit-tama tagħna u t-tama tagħna jeħtieġ tkun qiegħda tinbidel u tisbieħ. Għalkemm qed ngħixu fil-preżent, dejjem ngħixu wkoll bit-tama għal ħwejjeġ sbieħ li hemm fil-futur qed jistennewna. U dan jimbuttana, jtina l-kuraġġ, mod speċjali f'dawk il-perjodi diffiċli fil-ħajja tagħna. Sintendi dawn il-bidliet fina ma jsirux b'mod awtomatiku, all right? Jiġifieri ma jsirux f'mument jew billi inti tiekol u tixrob, billi tieħu sehem fl-ikla mhux ħajsir f'xi mod awtomatiku u ħatibda tikber hekk, waħdu laqgħa xejn. Aħna nemmnu li l-bidla ssir l-ewwel qabel kollox bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Il-ħidma tiegħu fina hu li jġib il-bidla fina hu.
Irid ikun hu li jaħdem fina u jipproduċi din il-bidla f'dawn l-areas u f'oħrajn li ma semmejniex. Ukoll però il-bidla ssir kif aħna neżerċitaw il-fidi tagħna. Ġimgħa wara ġimgħa aħna għandna bżonn neżerċitaw nħadmu il-fidi tagħna. Meta qed naraw il-ħobs u l-inbit irridu niftakru x'qed jirrappreżentaw, irridu niftakru Alla x'irid ifakkarna fihom. U darba wara oħra neżerċitaw il-fidi tagħna. Hija nemmen li Ġesu miet għalija ġimgħa wara ġimgħa. Ġifieri bekk inkun nistgħu nesperjenzaw ukoll il-fidi. Mela il-tweġiba l-mistoqsija issir xi bidla waqt li tal-mulej, ċertament aħna l-ewwel ħaġa li rridu ngħidu hija le ma ssir ebda bidla fl-elementi, però mbagħad xi twieġeb għall-bidla li qed issir fik. Staqsilek innifsek, qed issir bidla fija personalment f'dawn l-areas iva jew le. Biex tweġibha mhux xi tħoss, all right? Ħares lil ħajja tiegħek. Ħares lil imġiba tiegħek fuq ix-xogħol ma tal-familja kull fejn tkun. Saqsi lek innifsek u wara tarax il-bidla fik, saqsi l-ħadd ieħor, saqsi l-martek, saqsi l-żewġek, saqsi l-uliedek, saqsi l-kollegi tiegħek fuq ix-xogħol, in-nies li ntaqa' magħhom fit-triq, saqsihom wara u x'kapaċi jgħidulek iva, qed nara bidla fik f'dawn l-areas. Fil-imħabba, fil-fidi, fit-tama, fil-mod li inti tiddilja madnu. L-aħwa, fejn verament hemm il-ħajja spiritwali, sintendi, anke l-ħajja naturali, hemm il-bidla. Fejn m'hemmx bidla, m'hemmx ħajja. Okay? It-tieni Korintin, kap 3 vers 18 jgħidilnek. Iżda aħna l-koll b'wiċċna mikxuf, aħna nħarsu qisu f'mera lejn il-glorja tal-mulej nitbidlu, niġu trasformati. F'din l-istess ġbija, minn glorja għal glorja qisu bl-ispirtu tal-mulej. Ħanersqu mela lejn il-mejda għaċ-ċana għall-bidla fina.